Fit-tieni parti tal-offertorju kif rajna anke fil-klipp l-oħra wara li telgħu l-offerti fil-purċissjoni minn rappreżentanti tal-komunità, l-offerti tqegħdu fuq l-artar. Is-saċerdot joffrihom lill-Alla f'żewġ tarbiet partikolari wara li l-inbit jiġi imħallat bl-ilma. Hija storja antika din tal-inbit imħallat bl-ilma għaliex l-insara fil-bidu tal-Knisja kienu joffru l-inbit u allura kienu joffru l-aqwa nbit li kien ikollhom u jħaltuh flimkien u kien ikun xi ftit qawwi. Minn hemmhekk ġejja d-drawwa li jitħallat bi ftit ilma biex idajjef il-qawwa tiegħu. Imma llum il-Knisja taraf din it-taħlita bejn l-ilma u l-inbit bħala it-taħlit bejn in-natura divina ta' Kristu hija talba li aħna nagħmlu lil Alla kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. L-offertorju jagħlaq b'żewġ affarijiet, stedina talb u talba fiha nnifisha. Interessanti li s-saċerdot jgħid itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom jkun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox u l-ġemgħa twieġeb. Għaliex interessanti? Għaliex is-saċerdot ma jgħidx is-sagrifiċċju tagħna ma tiegħi u tagħkom. Dan ifakkarna b'enfasi joħroġ mit-testi liturġiċi li hawnhekk il-qassis qiegħed jitlob lil ġemgħa f'isem Ġesu Kristu u li qiegħed fil-persuna ta' Ġesu li toħroġ anke waqt it-talba Ewkaristika narawha iktar il-qudiem. U qiegħed jitlob f'isem Ġesu għalhekk tiegħi u tagħkom tal-ġemgħa li hija l-ġisem ta' Kristu biex nidħlu bil-mod il-mod permezz issa tal-prefazju għat-tħejjija propja tat-talba Ewkaristika. Semmejna l-prefazju. Pre-facere, xi ħaġa li tagħmel qabel. Hija talba ta' tifħir li l-Knisja tagħmel qabel it-talba Ewkaristika biex tippreparana għal dak li aħna se nidħlu għalih, aħna nfaħħru lil Alla. Però il-prefazju jibda dejjem bl-istess tislima u stediniet il-mulej magħkom, il-ġemgħa twieġeb u miegħek ukoll, nerfgħu qlubna l fuq. U din hija importanti ħafna. Jekk aħna ma nidħlux għat-talba Ewkaristika kif għamel Ġakob meta poġġa rasu fuq l-imħadda u ra il-preżenza ta' Alla, jekk aħna ma ngħaddux minn din l-esperjenza, ma nerfgħux qlubna l fuq lejn Alla u qatt ta' fidi kbir, allura dak li ħanamlu jkun bla sens. Imma biex aħna ngħixu tassew l-esperjenza tal-Kalvarju flimkien ma' Ġesu Kristu kif għedna preżenti simbolikament fl-artal fil-persuna tas-saċerdot u anke fil-speċi Ewkaristiċi, aħna ma nistgħux nibqgħu nirraġunaw u nħossu fuq livell uman, imma rridu nerfgħu qlubna l fuq lejn Alla. Jiena naħseb dan huwa wieħed mis-sigriti biex aħna anke ngħixu liturġija tajba f'kull mument tal-ħajja tagħna, kemm meta hija okkażjoni ta' ferħ u kemm meta hija wkoll okkażjoni ta' niket. Irridu nerfgħu qlubna l fuq, nerfgħuhom lejn il-mulej. Il-prefazji mhuwiex wieħed jew huma limitati fin-numru tagħhom, ma hemm numru estensiv adattat skont iċ-ċirkustanzi li nkunu qegħdin niċċelebraw il-festa. Jekk pereżempju qegħdin fi żminijiet partikolari bħal l-Avvent, il-Milied, ir-Randan, l-Għid, iż-żmien ta' matul is-sena. Imma anke hemm prefazji partikolari marbutin ma' ċelebrazzjonijiet ta' festi tal-mulej bħal huwa pereżempju prefazju tal-Ewkaristija, prefazju tat-tluħ tal-mulej fis-sema, prefazju ta' Pentekoste u anke ta' Sittna Marija, ta' San Ġusepp, tal-Apostli u ta' qaddisin oħra. Hemm prefazji wkoll li jintużaw fil-quddies tal-mejtin. Mhumiex talb lil Alla imma huma tifħir għal xi ħaġa partikolari li Alla qiegħed jagħmel magħna f'dik l-okkażjoni partikolari. Jiena jolqotni ħafna u nixtieq nieħu eżempju bih il-prefazju li jintuża fil-quddies tal-qaddisin martri. U joġobni ħafna għaliex juri ħafna kif inhi s-sitwazzjoni tagħna quddiem Alla u kif Alla jaħdem permezz tagħna. Fil-prefazju tal-martri aħna lil Alla nfaħħruh għaliex u kif għamel f'Ġesu Kristu meta miet fuq is-salib permezz ta' dawk li jmutu martri juri l-qawwa tiegħu, il-qawwa ta' Alla, sewwa sew fejn hemm id-dajjef tagħna. U allura fil-waqt li aħna qegħdin infaħħru lil Alla ta' din il-grazzja kbira li jagħtina li hu mhux biss talli ma jagħtix importanza d-djufija tagħna, talli fid-djufija tagħna huwa juri l-qawwa tiegħu. Din hija grazzja kbira li Alla jagħtina
u li tiddisponina ħafna aħjar biex minn hawn u ftit ieħor imbagħad waqt it-talba Ewkaristika dak li jseħħ fuq l-artal il-bidla tal-ħobs u l-inbit fil-ġisem u d-dem ta' Kristu tkun tassew tidher u tinħass ta' dak li tassewwi il-preżenza ta' Alla li jrid u jixtieq jieħu sehem fil-ħajja tagħna.